L-erba fil-axija fil-parlament ressa għall-ewel għari la bozz tal liġi biex jemenda kondizjoniet marbuta mad divorzju Dan wara li l-Prim-ministru Robert Abela ħabbar li l-erba fil l-kabinet approva la bozz tal liġi Fuq Twitter il-Prim-ministru għal il-Gvern u għampenjat li jibqa jindrizza realtajiet li l-familji Maltin u għawċin jaffaċjaw saħaq li l-gvern se aktar bidliet għall-aħjar. Il-gvern għall li xol fuq l-abbozz ta' liġi kien jirrekjed impen għawi legali li għanalizza dettalji tal liġi prezenti. Spiega kif intqal f'posta okkazjonit pubbliċi u għajn kommess li jibdel din il liġi li daħlet fisseħ kważi 10 snin ilu. Dan labbot mistenni neħi kull xkiel legali sabiex indirizza ħjar il-realtajiet tal-familji maltin għawċin. Labbot sejna għazil ħafna weġadu diffikultajiet li nsabu fjom personi f'din is situazzjoni fostom it-tfal. Billi se hemm tibdil fit-terminu ta' li wieħed irid jistenna sabiex ikun jista' jikseb id-divorzju. Fistqarija l-Gvern qali se għajżom id fuq il-pols tal-familji u se sabiex il-familja tibqa' tissaħħaħ permezz ta' politika progressiva. Dan sostnitu f'kummenti ma' dan l-istazzjon is-Segretarju Parlamentari għar-Riforma u Drittijiet Ċivili u Rażjen Kutajjar wara li propju resqet il-liġi fil-Parlament. Huwa importanti li l-liġijiet tagħna jkunu jirriflettu l-bżonnijiet iż ir-realtajiet tal-familji Maltin u għawġin permets ta' dan labbozz, u għedin n-naqsu l-istennija sa' biex kopja tibda proċeduri legali sa' biex tikseb id-divorzju. Erba snin u periodu ta' zmin twil wiz, u għana nemnu li kull persuna għanda dritt il-li t il-qoddim bħajjeta. Prezentament kopji li ixtu id-divorzja u li kunu il min talin erba snin separati zda xur ilu. Il-Prem-Ministru kien imbotta ideja li l-kopji ma jikollonġ bżon erba snin biex jiksbu id-divorzju. Kien li aġġornament fil-liġi tad-divorzju li, li daħlet fl-2011.